Id-deċiżjonijiet tiegħi dwar ir-responsabbiltà politika fih dan il-Partit Nazzjonalista ħadthom. Issa il-ballun jinsab f'saqajn il-Prim Ministru Joseph Muscat biex tintrefa r-responsabbiltà minn dawk li l-inkjesta ta' Aaron Buġejja ma eżonerathomx, jiġifieri Konrad Mizzi u Keith Schembri. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed jiġi intervistat fil-programm Extra. Il-ballun issa mhux il-Partit Nazzjonalista, l-isfida tal-partit issa mhix tal-Partit Nazzjonalista ma tal-Partit tal-Labor. Il-kustjoni nazzjonali issa mhux kif ħajeġixxi Adrian Delija għax Adrian Delija iddeċieda lesta d-deċiżjoni tiegħi imma sa jagħmel il-Prim Ministru wara li ġustament feraħ illi ġie eżonerat u sa jagħmel b'dawk illi ma ġewx eżonerati u kulħadd jafu huma mmettew illi għandhom dak illi hu kuntent li issa ġie stabbilit li m'għandux. Adrian Delija kien qed jitkellem dwar il-kumpaniji Hernville u Tilgate, kumpaniji sigriti ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri li l-eżistenza tagħhom ġiet ikkonfermata fl-inkjesta ta' Aaron Buġejja stess. Żied jgħid li hu m'għaddejjaq xejn jieħu d-deċiżjonijiet ibsin iżda bżonn jużi biex tintrefa r-responsabbiltà politika fih dan il-Partit Nazzjonalista stess. Mela allura kemm iktar Joseph Muscat għandu jitlob li tintrefa responsabbiltà, għandu jerfa' responsabbiltà u wkoll fejn hemm fatti issa mhux allegazzjonijiet, mhux kif jgħid ir-rapport Buġejja suspetti, fejn hemm fatti illi għandu nies ministru fil-gvernoli tiegħu li għandu l-ogħla uffiċjal tiegħu illi għandhom kumpaniji bħalma hu qed jgħid importanti li issa jien meħlus minn kollox li m'għandix. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega l-mod kif il-Partit Nazzjonalista jikseb il-kredibilità jekk hu ma jdaħħalx rasu fir-ramel fid-dawl tal-inkjesta Grant. X'in tagħmel hekk trid imbagħad tibda tara x'inhuma l-affarijiet l-oħra. X'inhuma l-affarijiet l-oħra li għadhom pendenti fil-pajjiż. X'inhuma l-affarijiet l-oħra anke ta' korruzzjoni li rridu nitkellmu dwarhom. Imma jekk ħanibqgħu nitkellmu fuq dik, ħanibqgħu waħlin. In-nies ma jemnunix. Mela nkunu kredibbli. Ejja ngħidu we call a spade. Ejja ngħidu fejn żbaljajna u ejja nibdew nitkellmu biktar saħħa u biktar kredibilità fejn hemm il-provi, fejn hemm il-fatti. Dwar il-pubblikazzjoni tar-rapport tal-inkjesta, il-kap tal-Oppożizzjoni rrepeta l-appell tiegħu biex ir-rapport jiġi ppubblikat b'mod sħiħ u kien hawn fejn fakkar li l-Avukat Ġenerali injora din it-talba. Daħħalt il-qorti protest ġudizzjarju biex jiena ninsisti u jekk hemm bżonn nibqa' dej biex il-qrati jordinaw għax hija prerogattiva tal-AG biex inkunu għadna kollox, illi l-oppożizzjoni ikollha kopja tar-rapport għax inkella jinħoloq żbilanċ politiku. Dwar il-prerogattiva tal-Avukat Ġenerali li jippubblika r-rapport, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li din hija kwistjoni ta' interess nazzjonali f'ċirkustanzi eċċezzjonali u għaldaqstant għalhekk jeħtieġ li r-rapport jiġi ppubblikat b'mod sħiħ.